Il-ġenerazzjoni tilqab sodisfazzjon ir-rikonoxximent li ksibna fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Din hija għodda oħra biex aħna nkomplu niksbu kondizzjonijiet aħjar għal dawn il-ħaddiema, konvint li ħanagħmlu passi kbar għal dawn il-ħaddiema, minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-ħaddiema kollha li tawna fiduċja, il-kumitat li ħadem l-qiegħda u l-kollega tiegħi Teo Vella li ħadem bisħieħ biex dan isir u jitwettaq. Naħa tiegħi l-ewwel napprezza ħafna x-xogħol kollu li sar mill-kumitat. Il-kumitat li parti minnu qiegħed wara illi mill-bidunet illi dħalna direttament bħala German Credit Union offrew li jagħtu servizz tal-ġid tal-ħaddiema tal-faċilità korrettiva. Irridu nfakru illi fil-faċilità korrettiva German Credit Union kienet tat l-opportunità illi bħalma għamilna ma' korpi disciplinati oħra jkun hemm union indipendenti u affiljata. Sfortunatament fil-faċilità korrettiva ma kienx suċċess. Irridu ngħidu illi meta kien hemm affiljazzjoni, ċoe union indipendenti, kull ma laħqet hija 25% tal-workforce, jiġifieri kienet evidenti li kienet union li fallit mill-bidunet. Bis-saħħa tal-daw il-membri tal-kumitat li ġew eletti mill-kollegi tagħhom, illum il-ġurnata biżna l-50% bil-kbir, però nħeġġeġ fadal iktar uffiċjali korrettivi illi għadhom ma ssieħbux fit-trade union. Importanti li dawn jissieħbu, kulħadd jista' jiġi bżonn it-trade union, diġà dħalna f'affarijiet individwali ta' individwi, sfortunatament ħankunu ċari, l-administration mhux dejjem tibbekkja lil ħaddiema, anzi ħafna drabi jkun hemm okkażjonijiet fejn kulħadd ifarfar mir-responsabilità u jitfa' fuq l-inqas wieħed li huwa responsabbli. Aħna dan mhux se naċċettawh, fil-waqt li fl-istess ħin irridu nuru li tal-biberija wkoll mal-administration kien hemm affarijiet kemm ilna bħala German Credit Union direttament, ċoe minn Ġunju li għadda, illi ħdimni jtfid mal-amministrazzjoni. Nemmen li jekk ikun hemm rieda miż-żewġ naħat inġibu kisbiet kbar għal dawn il-ħaddiema li tant jagħmlu sagrifiċċji. Kull ħaddiem li hemm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jagħmel sagrifiċċji kbar tal-imod illi ġieli jissograw ħajjithom u għandu ħaqhom il-backing kollu sabiex ikunu meqjusa fl-aħħar bħala ħaddiema illi ikunu rikonoxxuti għal dak li għamlu. Nirringrazzja kulħadd.